Inselmilkom. Illum it-tlieta 2 ta' Marzu nilqakom għal qudiesa r-Rużarju immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. Fl-Evanġelju tal-lum Ġesu jgħidilna li l-imgħallem tagħna huwa wieħed u li aħna il-kol aħwa. Omna Marija, int li int ċempju tal-umiltà, ejna nindmu mis-supervja tagħna u nistqarru li f'ħajjitna neħtieġu biss lill-Alla. Isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Merħba għal din iċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija. Kif smajtu il-ħadd li għadda iċċelebrajna l-400 Ewkaristija trasmessa permezz ta' tim ta' Fader Stefan. Illum nixtieq nirringrazzja fil-preżenza tiegħu wkoll lil Jacob lil bira kellu l-birthday, nixtieq niraqat ma daw kollha li jawgurawlek u nitolbu ħafna lik nirringrazzjawk ukoll tas-servizz tal-mużika li qed tagħti f'din ix-xandira tal-quddiesa. Ejjew f'dan il-mument niftakru fit-talba li għallimna San George Preka. Grazzi Sinjur Alla u aħfirli Sinjur Alla. Il-ħsib tiegħi jmur ukoll għal George l-annej tal-Mulej, George Aġus li ħallina. It-taqbiliet tiegħu kienu espressjoni tal-ispiritualità ta' San George Preka. Li tinġabar propju f'dan l-atteġġjament ta' gratitudni lill-Alla fl-istess ħin ta' l-istqarrija li aħna għandna bżonnu. Sinjur Alla, jiena għandi bżonnok. Kemm hija talba profonda u sabiħa. U kemm tagħmlilna ġid li aħna niftakru li għandna bżonn il-Mulej, li jħobbna u li jħaddanna miegħu. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Fin-nira tiegħek Mulej, ħares il-Knisja tiegħek u billi l-bniedem jiġġarraf mingħajrek għatih dejjem l-għajnuna tiegħek biex jitbiet minn kull deni. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Issimgħu il-kelma tal-Mulej, intom prinċpijiet ta' Sodoma. Għatu widen għat-talim ta' Alla tagħna, intom nies ta' Gomorra. Inħasslu u tnatfu, neħħu il-ħażen ta' għamilkom minn quddiem għajnejja, ifqu mill-ħażen. Talmu għamlu tajjeb, fittxu id-dritt, sewwu l-inġustizzji, iddefendu lil-tim, aqbżu għall-armla. Ejjew mela nirraġunaw flimkien jgħid il-Mulej. Imqar jekk nubietkom ikunu ħomor bħall-iskarlat, isiru bojot bħas-silġ. Imqar jekk ikunu ħomor bħall-kremżi, isiru bojot bħas-suf. Jekk intom tridu u tobdu, intom tiklu l-ġid tal-art. Iżda jekk tgħidu le u twebsu raskom, ix-xabla tikolkom, għax fom il-Mulej tkellem. Il-kelma tal-Mulej.
Għas-salm inwieġbu flimkien lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Ngħidu flimkien bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Ma nċanfrekx għas-sagrifiċċji tiegħek, il-vittmi tiegħek maħruqa huma dejjem qudiemi. Ma neħtieġ ebda oġon minn tiegħek jew gidien mill-imrieħel tiegħek. Ngħidu flimkien min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Kif titkellem fuq il-kmandamenti tiegħi u żżomm fuq xoftejk il-patt tiegħi? Int li tobod u twiddeb u tixħed kliemi wara darek? Ngħidu flimkien min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Dan int għamilt u jien bqajt siket. Forsi ħsibt li jiena bħalek? Issa se nċanfrek u dan kollu nqiegħed quddiemek. Min irod li sagrifiċċju ta' rat il-ħajr, dan isebbaħni. Lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Ngħidu flimkien lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Bedu minnkom il-ħtijiet kollha li waqajtu fihom, jgħid il-mulej, u ġeddu qalbkom u ruħkom. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Dak iż-żmien Ġesu kellem lin-nies u lid-dixxipli tiegħu u qalilhom fuq il-katedra ta' Mosè għadu l-kittieba u l-Fariżej. Mela kull ma jgħidulkom huma għamluh u ħarsuh. Iżda tagħmlux kif jagħmlu huma. Għax huma kliem biss għandhom imma fatti xejn. Huma jorbtu għated kbar u tqal u jabbuhom fuq spallejn ħaddieħor. Waqt li huma stess anqas b'sebaħħhom wieħed ma jridu iħarkuhom. Kull ma jagħmlu jagħmluha għajnejn in-nies. Għalhekk ikabbru l-filatteriji u jtawlu l-ġmiemen tagħhom. Iħobbu l-postijiet ewlenin fl-imwejjed u s-siġġijiet ta' quddiem fis-sinagogi u jixtiequ min isellmilhom fil-pjazzett u lin-nies isejħulhom Rabbi. Imma intom tħallux min isejħilkom Rabbi. Għax li mgħallem tagħkom wieħed hu u intom il-koll aħwa. U ssejħu lil ħadd missierkom fuq din l-art. Għax il-missier tagħkom wieħed hu, dak li hu fis-smewwiet. Hekk ukoll tħallux min isejħilkom mexxejja, għax il-mexxej tagħkom wieħed hu, il-Messija. Il-kbir fostkom għandu jkun il-qaddej tagħkom. Min jitolla jitbaxxa u min jitbaxxa jitolla. Il-kelma tal-mulej. Dan hu l-misteru tal-fidi. Tifħil lilek Kristu. Ġesu għandu kliem ibes lejn min juża ir-reliġjon fil-kastana l-Knisja bħala sellun ta' rikonoxximent. Meta nisemgħu il-Papa Franġisku ħafna drabi nifhmu eżattament xi jrid jgħid Ġesu. Il-Papa għandu allerġija għal min jinqeda
hija kelma naqribsa ma ġielu juża l-Papa, jinqeda bil-Knisja biex jilħaq. U Ġesu bil-ħarsa ħanina imma għarfa tiegħu iħares lejn uħud mill-kittieba u l-Fariżej u jara din il-marda, dan il-virus. Il-virus tal-ambizzjoni, il-virus tal-għaġġ għal-rikonoxximent. Hija ambizzjoni li fl-aħħar mill-aħħar minflok tkun ta' servizz imma anzi tippretendi li ħadd ieħor jaqdi lilek. Da kollu jfakkarna wkoll f'xi ħaġa li Ġesu jgħid fil-Vanġelu ta' San Mark. Bin il-bniedem ma ġiex biex ikun moqdi imma biex jaqdi u jagħti ħajtu għall-kotra. Dan għandu jkun l-ispirtu ta' min ikun ta' servizz fil-komunità. Ġesu stess jitkellem dwar is-sintomi ta' din il-marda. Meta aħna nedew bil-ġmiemel, bil-postijiet ta' quddiem, bit-tislim u bit-titli. Mhux biss individwalment imma anke bħala komunitajiet. Ma nkunux qegħdin nifhmu eżattament il-Vanġelu ta' Ġesu x'inhu eżattament. Ġesu wkoll jinsisti li l-paternità fil-Knisja ġejja mill-Missier li hu fis-sema. Ovvjament meta jgħid tħallu lil ħadd isejħilkom Rabbi, Missier, Mexxej, qiegħed jifhem li dan it-titlu donnu ifisser li xi ħadd huwa l-erq jew l-għajn tat-tagħlim vera. Li xi ħadd huwa l-missier ta' kulħadd. Li l-paternità mhux ta' Alla imma ta' dak li jkun. Li il-mexxej mhuwiex se jisma' lil Ġesu imma jiddeċidi hu minn rasu. Ġesu jinsisti li l-paternità spiritwali fil-Knisja ġejja minnu u mill-Missier. Fatti meta lil Pietru, lil Xmum Pietru jafdalu il-merħla bħala r-raj, jistaqsih inti tħobbni? Jgħidlu Sinjur inti taf li nħobbok. Ira il-merħla tiegħi jgħidlu, mhux tiegħek, tiegħi. Mela Pietru, Xmum Pietru jsir ir-raj, jsir il-mexxej tal-merħla, dak li jgħallem u jkollu id-don tal-paternità spiritwali, ma Ġesu jfakru li dan kollu jirreferi għal Alla l-Missier, jirreferi għalih il-veru mexxej tagħna. Il-kbir fostkom għandu jkun il-qaddej tagħkom. Illum nibda minn innifsi, nitolbu maħfra ta' kemm il-darba fil-Knisja l-awtorità ma tkunx servizz. L-awtorità neċessarja għall-ordni, għad-dixxiplina, imma neċessarja għall-qadi tal-aħwa. Anke għaliex jekk aħna għandna missier li hu fis-smewwiet, allura aħna l-koll aħwa. Li ma allemtakom wieħed u intom il-koll aħwa. Din l-espressjoni ta' Ġesu tfakkarna fl-enċiklika soċjali il-ġdida ta' Papa Franġisku, Fratelli Tutti. Il-Papa jinsisti li aħna l-koll aħwa u liet l-istess missier. San Pawl missierna stess jgħidilna m'għandkomx ħafna missirijiet. Imma jien nissiltkom fil-fidi. Imma l-paternità ta' San Pawl, aħna San Pawl ngħidulu missierna, San Pawl missierna, missierna San Pawl.
Ma din il-paternità, bħalmija l-paternità ta' Abram ukoll imsejjaħ missierna fil-fidi, ġejja kollha minn Alla. Aħna wkoll nitolbu għal missirijiet ta' din id-dinja, għal dawk li rabbewna, li ġabuna fid-dinja, fil-ħajja. Il-paternità tagħhom hija don tal-mulej li fl-aqda tal-imħabba jiġġenera il-ħajja ġdida u fl-għoża tal-imħabba jeduka u jwassal lill-ulied għal-maturità. Jekk aħna nħarsu lejn il-missirijiet tad-dinja aħna missirijiet spiritwali għandna ħafna x'nitgħallmu. Ma naħsibx li hawn xi missier li joħroġ jippretendi li se jsellmulu għax missier. Joħroġ għax-xogħol. Joħroġ għall-professjoni tiegħu. U l-għena tiegħu u li jkun ta' servizz għal uliedu. Nitolbu biex fil-Knisja kull min hu msejjaħ ikollu l-paternità f'isem Ġesu iħaddimha bħala servizz. Nitolbuk mulej għall-Papa, għall-isfijiet, għas-saċerdoti u djakni, għal kull min fil-Knisja għandu l-paternità spiritwali biex din il-paternità ngħixuha bħala servizz. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal min iħossu mtaqqal b'ħafna liġijiet, b'ħafna regoli, biex fina isib il-modrija, kelma ta' ħelsien, kelma ta' għajnuna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għalina biex inti tħarisna mill-iskandli. U qatt ma tħallina nkunu ta' tfixkil għal-merħla tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal kull min qiegħed jaqgħad l-intenzjoni tiegħu ma' din il-qudiesa. Nitolbu għal ħutna l-mejtin kollha, dawk li mietu f'daw l-aħħar sigħat u f'daw l-aħħar ġranet biex il-mulejja tihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nixtieq nagħmel talba speċjali għal Myanmar, dan il-pajjiż qabel kien jismu Burma, li għaddej minn inkwiet kbir minħabba id-dittatorjat militari. Nitolbu għal vittmi ta' din il-vjolenza u għal popolazzjoni li qed tistinka biex tgħix fid-demokrazija. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nibdew nakkompanjaw il-Papa u jħejji ruħu għal vjaġġ fl-Iraq biex u jiltaqa' ma' komunitajiet li tant batew, li tant kellhom martri daw l-aħħar snin. Il-messaġġ tiegħu jkun ta' għaqda, ta' rikonċiljazzjoni u ta' faraġġ. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għad din is-sitwazzjoni tal-pandemija biex il-mulej ikunu li jagħtina l-għajnuna li għandna bżonn, l-umiltà li nagħmlu dak li hemm bżonn u l-faraġġ li għandna bżonn. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej tilqa' t-talb tagħna u fil-ħnina tiegħek tagħtina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem. Bi Kristu Sidna. Amen.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qalmu lej minn idejk is-sakrifiċċju għat tifħira l-glorja ta' ismu u ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Taffimu lej il-korla tiegħek għalina u għaddisna b'dawn il-misteri biex ninfatmu mid-drawwiet ħżina tagħna u niksbu d-doni tas-sema. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien inroddulek ħajr. Int għas-saħħa ta' wliedek u għat-tiġdid u s-safa ta' ruhom għażiltilhom żmien fis-sena biex fih ifittxu jinħallu minn kull ġibda ħażina u jinqdew bil-ġid li għaddi hekk li iżjed jintrabtu ma' dak li jibqa' dejjem. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smowiet. Imbirek min ġej fisem il-mulej. Osanna fl-oli tas-smowiet. Qaddis tas-sewint mulej. Inti lajn ta' kull qudussija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal-ħobs ratti l-ħajr qassam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi reġa' ratti l-ħajr. Tali d-dixxipli tiegħu qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Salvana ento salvatur tad-dinja bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Takar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Appostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox
flimkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismowiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li tritin kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna l-dnubitna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjiebu għal-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu, bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomm li dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek. U tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħnija tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun il-fejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment.
ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Nitolbuk mulej biex l-ikel li ħadna mill-mejda mqazza iqawwina ħalli ngħixu ħajja aktar tajba u jagħtina dejjem l-għajnuna tal-ħniena tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej, irroddu ħajl. Nofru dan ir-rużarju għal frontliners kollha li qegħdin jaħdmu fis-silenzju għas-saħħa ta' kull wieħed u waħda minna. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u wara l-għaraq tad-dem. Missierna li inti fis-smawwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrilna dnubietna bħalma naffru lil min hu ħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrib isseħħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tal-tbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie marbut ma' kolonna u flagellawh. Missierna li inti fis-smewwiet itqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum affrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, iddaħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw meta it-tielet misteru minn tbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie inkurunat b'kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smewwiet itqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum affrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, daħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek e kull li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, affrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, daħannix fi tiġrib iż-żeħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu salbuh wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smawwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek e kull li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, affrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, daħannix fi tiġrib iż-żeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek li tniedu aħna nikkunolfu f'dan għal-wiet ta' dmuħ. Jamela avukata tagħna, dawwa lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dana turufnament il-Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Lopalina qaddisom Malla. Xikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Obsna ta' kuljum għatina llum għafrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, iddaħannix fit tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jidriħu. Jistrieħu fis-sliem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal tagħna. Kristu il-qa it-tal. Missier etern Alla. Henna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Henna lina. Spiritu qaddis Alla. Henna lina. Trita qaddisa Alla wieħed. Henna lina. Imqazza Marija. Itlopa lina. Imqazza Alla. Itlopa lina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlopa lina. Om ta' Kristu. Itlopa lina. Om il-Knisja. Itlopa lina. Om tal-ħnina. Itlopa lina. Om tal-grazzja talla. Itlopa lina. Om muxebba. Itlopa lina. Om mit-tama. Itlopa lina. Om li żjed safja. Itlopa lina. Om li żjed nadifa. Itlopa lina. Om bla teba. Itlopa lina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlopa lina. Om tal-aġeb. Itlopa lina. Om tal-barir it-tajjeb. Itlopa lina. Om ta' min ħalaqna. Itlopa lina. Om ta' min salvana. Itlopa lina. Xebba kollok aqal. Itlopa lina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlopa lina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlopa lina. Xebba kollok seta. Itlopa lina. Xebba kollok ħnina. Itlopa lina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlopa lina. Mera tal-qdusija. Itlopa lina. Tron tal-erf. Itlopa lina. Bidu tal-ferħtana. Itlopa lina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlopa lina. Amara ta' kull grazzja. Itlopa lina. Amara ta' kull tjiba. Itlopa lina. Warda mistika. Itlopa lina. Torri ta' David. Itlopa lina. Torri ta' Itlopa lina. Dar tad-deb. Itlopa lina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlopa lina. Bib tas-sema. Itlopa lina. Kewkba ta' filodu. Itlopa lina. Saħħa tal-morda. Itlopa lina. Ken tal-midinbin. Itlopa lina. Faraġ tal-migranti. Itlopa lina. Faraġ tal-imniktin.
Itlob għalina. Għajnuna tal-insara, Itlob għalina. Sultana tal-anġli, Itlob għalina. Sultana tal-patriarki, Itlob għalina. Sultana tal-profeti, Itlob għalina. Sultana tal-apostli, Itlob għalina. Sultana tal-martri, Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. Sultana tal-verġni, Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. Sultana mnisla minar l-ewwel teba, Itlob għalina. Sultana mtella s-sema, Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes, Itlob għalina. Sultana tal-familja, Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf Talla li tneħħid nubit tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħħid nubit tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħħid nubit tad-dinja. Henna lina. Itlob għalina qaddisom Malla, Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatililna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk, li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem, u bl-interċezzjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. U inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema, itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżina l-oħra li ġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ hekk ikun. Talba li San Ġusepp. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni, hekk ikun. San Ġusepp ta' qalb safja. Itlob għalina. San Sebastjan Martri. Itlob għalina. San Turrokku. Itlob għalina. San Pawl Missierna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon. Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu,
Imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar. Imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu. Imbirka kbirhom Malla Marija Santissima. Imbirka l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha. Imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om. Imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha. Imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu. Ir-Rużarju u l-Barka Sagramentali wasluna fit-tmiem dan il-mument ta' talba llum. Infakkarkom li l-Knisja tkompli tappella biex nosservaw b'attenzjoni l-miżuri għal ħarsien tas-saħħa u nevitaw li noħorġu jekk mhux għal bżonn. Min jixtieq jersaq għas-sagrament tal-qrar għandu jinforma lis-saċerdot minn qabel sabiex jiġi evitat li n-nies tinġabar f'post wieħed. Ninformawkom li fuq il-website knisja.mt/eżerċizzi2021 wieħed jista' jara wkoll il-lista ta' fejn se jsiru eżerċizzi spiritwali matul dan ir-randan fil-parroċċi f'Malta. Hemm ukoll il-lista tal-eżerċizzi li se jsiru online. Insellmilkom.